Paċi u serenità fekk sarfu 4 tiem f'Għawdex. 4 tiem li saru possibbli aktar minn qatt qabel grazzi għal kollaborazzjoni bejn l-Assoċjazzjoni Għawdxija għat-Turiżmu u s-Segretarjat Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva. Permezz ta' inizjattiva bl-isem Nieħdu Għawdex, gruppi ta' madwar 10 persuni huma mistiedna jżuru l-gżira ta' 3 għoljiet bejn nhar ta' Tnejn u l-Ħamis bi prezzijiet affordabbli u fissi. Joe Muscat mill-Assoċjazzjoni Għawdxija Turiżmu spjega lan warajha. Barra illi għandna staġjonalità marbuta mal-istaġuni sajf u xitwa, f'Għawdex għandna wkoll il-problema ta' l-istaġjonalità doppja fost il-ġimgħa fis-sens li fil-weekend ikollna numru ta' Maltin illi jaqsmu u joqogħdu f'akkomodazzjoni f'Għawdex, però mbagħad fost il-ġimgħa ma jkollniex daqstant nies. L-attivitajiet mifruxa fuq 4 tiem jinkludu dawriet edukattivi m'Għawdex, żjarat f'mużewijiet, ħin għax-xiri u żjara f'villaġġ tal-ikel. Il-gruppi huma akkumpanjati kważi tul il-ġita kollha minn tour leader u trasportu li kellu inkluż fil-prezz. Staqsejna appuntu kif intlaħaq ftehim dwar il-prezzijiet. Kemm maqbul bejn il-lukandi tal-kategoriji kollha fejn ħriġna rata medja fejn ġiet maqbula bejn il-lukandi rispettivi u allura għandna 3 rati bażikament, kategorija 5 stilel, kategorija 4 stilel u kategorija 3 stilel. B'kollox qed jipparteċipaw 8 lukandi. L-inizjattiva se ddum sa Marzu li ġej u hija ideali għal kunsilli lokali, daycare centers u entitajiet simili.